L-Aġenzija tal-Kreditu Ġermaniża Scope ikkonfermat ir-rating ta' Malta fil-livell ta' A+ bi prospetti stabbli. Fl-analiżi tagħha Scope qalet li l-klassifikazzjoni ta' Malta hija sostnuta minn prospetti ta' tkabbir ekonomiku b'saħħithom, livell ta' dejn pubbliku moderat, tnaqqis fid-deficit u settur finanzjarju u bankarju reżiljenti. Mill-analiżi tagħhom l-ekonomisti ta' Scope qalu li l-ekonomija Maltija kompli tikber, brata b'saħħitha meta mqabbla ma' pajjiżi oħra Ewropej. L-Aġenzija qalet li tkabbir reali tal-ekonomija Maltija kien ta' madwar 4% fl-2025 wara tkabbir ta' 6.2% sena ta' qabel. Scope tbassar li l-ekonomija tikber bi 3.6% din is-sena, 3.8% fl-2027 u 4% fl-2028 qabel ma tistabilizza riprata medja ta' madwar 3.8% fuq medda ta' żmien. L-Aġenzija qalet li d-domanda domestika, turizmu, l-esportazzjoni ta' servizzi u investiment pubbliku marbut mal-fondi Ewropej se jibqgħu jsostnu l-attività ekonomika. Dwar il-finanzi pubbliċi Scope qalet li d-deficit niżel għal 2.9% tal-prodott domestiku gross fl-2025 minn 3.4% sena qabel u qed bassar li jonqos għal 1.8% din is-sena u għal 1.4% fl-2027. Dwar id-dejn pubbliku jingħad li tela b'mod moderat għal 46.4% tal-prodott domestiku gross fl-2025. Iżda Scope tbassar li se jerġa' jibda jonqos minn din is-sena u jinżel għal taħt l-40% sal-2031. Madankollu Scope sostnit li Malta tibqa' ekonomija żgħira, miftuħa u limitata fir-riżorsi tagħha b'dipendenza qawwija fuq l-enerġija importata, il-ħaddiema barranin u l-esportazzjoni tas-servizzi. Scope qalet ukoll li Malta għandha sfidi persistenti fil-governanza u fl-amministrazzjoni fosthom fil-qasam tal-infurzar regolatorju, il-perċezzjoni tal-korruzzjoni u t-tul tal-proċeduri fil-qrati amministrattivi. L-Aġenzija wissiet ukoll dwar is-sussidji tal-Gvern fuq il-prezzijiet tal-enerġija u qalet li dawn jistgħu joħolqu pressjoni fuq il-finanzi pubbliċi jekk il-prezzijiet internazzjonali jolew aktar milli mistenni. Semmit ukoll pressjonijiet fit-tul marbuta ma' popolazzjoni li kull ma tmur qed tkompli tixjieħ, garanziji tal-Gvern lil kumpaniji tal-Istat u l-ħtieġa l-aktar investiment fl-infrastruttura.